ekkurrent xewqa li dejjem ikun hemm iktar sinerġija bejn l-istituzzjonijiet li aħna nirrappreżentaw anke minħabba li qed naħdmu fl-istess kamp. U ż-żewġ naħat nistgħu anzi għandna naħseb għandna dmir anke b'servizz lejn dawk li jiġu għandna kemm naħa u kemm oħra li naħdmu ħafna iktar jitfit li nagħtu indikazzjonijiet lil xulxin kif mixjin l-affarijiet fejn nistgħu fejn intkom taraw ċertu bżonnijiet u fejn aħna naraw ċertu bżonnijiet ukoll. U naħseb din hija laqgħa sabiħa, opportunità sabiħa biex verament impoġġuha fil-prattika din il-ħaġa. Jiena bħalissa qiegħed il-ħed tat-Tribunal ta' Żwiġijiet ngħidulu Vigarju Ġudizzjali fil-każ tiegħi Aġġunt, jiġifieri miżjud għax fejn daqsnejn. Vigarju Ġudizzjali jiġifieri bħal hemm il-Vigarju Ġenerali li jista' jirrappreżenta lill-Arċisqof kollox, jiena nirrappreżenta lill-Arċisqof f'affarijiet marbutin ma' ġudizzji, jiġifieri mal-liġi tal-Knisja. U allura naħdem il-xogħol tiegħi huwa fit-Tribunal ta' Żwiġijiet, huwa xogħol full time, anzi hemm naħseb hemm lokal overtime ukoll sfortunatament. Imma għall-grazzja tal-Alla hemm spiritu pożittiv ukoll fis-sens li għall-grazzja tal-Alla anke b'ċertu riformi li saru f'dawn l-aħħar xhur issa jkolli anke ċans nitkellemna iktar fid-dettall. Mhux mertu tiegħi jiġifieri mertu ta' min ġie qabli. U anke ċertu tibdil fil-proċessi li jagħmel il-Papa Franġisku fuq talba tagħna stess. L-affarijiet tħaffu u anke l-proċess sar inqas ingombranti, inqas tqil. Fil-fatt fejn fl-modi konna nisimgħu stejjer tal-orrur dwar kawżi li kienu jdumu 4, 5, 6, 7, 10 snin. U nafu dik il-frażi bl-Ingliż justice delayed is justice denied. Għax inti bniedem jiġi għal risposta u għandu 10 snin imdendel minn ħajtu jiġifieri. Hija jibsa. Illum il-grazzja tal-Alla kif qed bil-ħidma importanti b'ħafna mbuttar mill-Arċisqof Cremona mbagħad l-Arċisqof Xikluna li ġie warah u anke ovvjament minn dawk li kienu l-kapijiet tat-Tribunal thank God, issa kawża tipika għall-grazzja tal-Alla qed iddum bejn dawk is-sena u 3 xhur. Ġifieri u anki għall-grazzja tal-Alla maċem il-bżonn issa nispjegalkom ukoll ftit dwar il-proċeduri sentendi din hija l-iskop ta' din it-tok ta' qabel kienu ikun hemm jekk toħroġ sentenza pożittiva mbagħad terġa' tmur tiġi konfermata fi tribunal ieħor u ħafna dewmien żejjed anke fuq dak il-livell. Għall-grazzja tal-Alla l-proċess ġiena iktar streamlined u allura anke min jiġi għandna u anke aħna stess li naħdmu hemmhekk ukoll tidħol b'iktar spiritu pożittiv. Jiena kull nhar ta' Sibt nilqgħu il-kawżi ġodda u l-koppji li ġew qudiemna ngħidulhom ħadd ma jiġi hawnhekk ħadd ma jiġi hawnhekk għal gost, qedtilhom laqqas min jaħdem hawn ma jiġi hawnhekk għal gost. Imma fl-istess nippruvaw inkunu ta' servizz għal dawk li jiġu qudiemna. Nispjegalkom ftit in-natura tat-Tribunal, skużawni min forsi huwa diġà familjar ma' dawn l-affarijiet, forsi tgħidu qed inkun naqra bejbiex imma irrid nilħaq il-kulħadd anke minn qatt ma għaddewlu minn rasu ċertu forsi anke mistoqsijiet. Meta qed nitkellmu dwar żwieġ null, qed nitkellmu dwar żwieġ li qatt ma nħoloq. Seta' iċċelebrah l-Arċisqof. Seta' iċċelebrah fil-Katedral tal-Imdina jew il-Konkatedral tal-Belt u seta' kien hemm 15-il tifel u tifla minnu dak iż-żwieġ. Ġifieri qed indur l-aspetti kollha esterjuri. Għax kultant ikun hemm min jgħidlek imma kellhom tfal ta' ġifieri żgur mhux null. Ħuti tafu daqsi, ġifieri anzi tal-muhom, ġifieri it-tfal jiġu minn proċess naturali, mhux jekk minn sagrament, mhux minn żwieġ bil-fors sagramentali. Ġifieri jista' jkun hemm it-tfal. Seta' iċċelebrah minn iċċelebrah. Ġifieri jista' jkun li fl-esterjuri minn barra seta' kien l-isbaħ tieġ f'Malta. Għax mhux it-tieġ li jagħmel iż-żwieġ, ġifieri it-tieġ huwa biex ngħidu hekk siġill. Imma aħna dak li ninvestigaw għalhekk anke l-kelma annullament li mhix espressjoni feliċi, se nispjega għalfejn. Null ifisser li qed ngħidu meta ninvestigawh, sintendi bl-għajnuna anke tal-esperti li lilna jtuna l-pariri, qed ngħidu dan kien jidher qisu żwieġ. U allura hemm il-frażi żwieġ putattiv. Bħal San Ġusepp, missier putattiv, kien jidher f'għajnejn il-nedmin bħala il-missier ta' Ġesu. Imma effettivament ma kienx. U għattilkom il-kelma annullament mhijiex kelma feliċi, aħna nippreferu nużaw il-kelma dikjarazzjoni ta' nullità. Għax annullament jisek inti qbad xi ħaġa u għamilt nulla. Mentri aħna sempliċement qed ngħidu jidher minn dak li ħareġ mill-provi ta' din il-kawża li dan iż-żwieġ iva ma' daqatajn der qisu żwieġ imma fil-fatt qatt ma nħoloq. Għalfejn? Għax kien hemm xi difett qabel beda.
jien mhux biex nimpressjonakom, ġibt iċ-checkbook, jekk checkbook jista' jkollok, jiġifieri xemm warat fil-bank li jagħmel differenza mhux iċ-checkbook. Imma biex inġibilkom naqra eżempju prattiku ta' tifhmuni mill-ħajja ta' kuljum. Ejja ngħidu Father Charles irid ibih karozza u jien hu niddeċiedu jixtieq ibih karozza u jiena nixtieq nixtri karozza. U niftehmu fuq prezz, ngħidu 10,000 euro. U jiena qbad u ħriġt iċ-checkbook tal-APS ukoll biex tinqgħu tagħna f'tagħna. U niktiblu Father Charles Attard u nikteb 10,000 euro naqta' ċekk tajtulu u tan il-karozza u jiena tlaqt biha. U fajnejn min rana nagħmlu din it-transaction u ħal flus u jiena ħadd il-karozza. Issa dik il-karozza stajt ħatta wiggar jgħidha u ħadd tsiba kemm flaħt. U dik il-karozza stajt mort insuq kemm niflaħ fuq il-Coast Road biha u ntħant. Għamilt x'għamilt, imma fajnejn min rana nagħmlu dik it-transaction jien ħallast u Father Charles bih lill-karozza jien ħallast u ħall flus u jien ħadd il-karozza. Effettivament immaġinaw Father Charles imur biex isarraf dan iċ-ċekk. U l-kaxxier il-bank idaħħal id-dettalji fil x'ismu u jgħidlu da m'għandux 10,000 ta' fil-bank, da kull m'għandu 10 euro. Sewa? Issa jew joqgħod jiġri warajja jekk jiġri hekk. Sewa u kull ma baqa' bdiċċa karta ma tiswa xejn f'idejh. Il-karozza ta' min hi? Tiegħi jew għada tiegħu? Għada tiegħu. Jiġifieri jiena ma ħallax jew il-ħlas tiegħi kien fals. Dak li ngħidulu meta jibbounsja ċekk. Tgħiduli għalfejn qed nitkellmu hekk aħna mhux lezzjoni ta' banking jew accounting qed nagħmlu. Imma ħuti fir-realtà meta qed ngħidu żwieġ null qed ngħidu ibbounsja ċekk. Il-koppja wieħed minnhom jew it-tnejn li huma fil-mument ta' żwieġ qegħdin jagħmlu wegħda. Bħal m'għandek il-karta ċekk fl-aħħar mill-aħħar fih innifsu mhux xejn. Jekk xi ħadd jieħod li dan iċ-ċekk minn eid illum u jibqa' sejjer bih. Imma iċ-ċekk huwa wegħda li jiena dan li ktibtlek dan l-ammont jiena nagħmel tajjeb għalih. U l-wegħda li l-koppja jagħmlu lil xulxin u lil Alla l-imbierek fuq l-artal hija wegħda. Imma mbagħad trid tgħixha. Dak iċ-ċekk, il-kliem li qalu lil xulxin, dik il-wegħda li jagħmlu lil xulxin, iċ-ċekk li kitbu bil-sienhom biex ngħidu hekk, u mbagħad iridu jgħixuh. U aħna dak li ninvestigaw fil-kawżi tat-Tribunal huwa proprju jekk kellhomx flus fil-bank. Kellhom flus fil-bank jiġifieri kellhomx qawwa jew psikoloġika, jew inkella qawwa emozjonali, qawwa tar-rieda biex verament dak li huma wedu lil xulxin ikunu kapaċi jsarfuh. Uħut ġibtilkom dal-eżempju, skużawni, forsi eżempju naqra goff. Għedtilkom jiena stajt qabatta dik il-karozza u mort nispidja biha u ntħant. Ir-realtà hija li mhux kull min jitfarraq lu żwieġ huwa null. Jiġifieri jiena stajt dik il-karozza xtrajta validament u kissirta. Jiena għalija ngħidha għafsa ta' qalb meta kultant ikonna nagħtu sentenzi negattivi ukoll, kultant ikollhom jingħataw ukoll. Għax mhux kull żwieġ li jitkisser awtomatikament huwa null ħuti. Għax jista' jkun u intkom tafu, għax probabbilment rajtuha mill-esperjenza tagħkom ukoll. Jista' jkun li aħna it-tnejn konna kapaċi mentalment, psikoloġikament, emozjonalment, bir-rieda tagħna, formazzjoni kellna wkoll. Imma mbagħad jew minħabba żball, jew minħabba ħadna l-xulxin for granted, jew minħabba nuqqasijiet oħrajn, jista' jkun li dak li kien żwieġ validu xi ħadd kisru. U hemmhekk inkun qed nikdeb jien lill-koppja. Issa ħalliha li ħafna drabi jkunu jixtiequh l-annullament, imma jiena nkun qed nikdeb lilhom fil-kuxjenza tagħhom, nkun qed ingiddeb lil Alla jekk jiena naqbad u noħroġ sentenza pożittiva, jiġifieri ħareġ li huwa null, meta fil-fatt ma jkunx. Once again, is-sitwazzjoni ttiebu ħafna. L-Arċisqof meta f'dawn l-aħħar xhur kien qed jitkellem fuq ċertu sitwazzjonijiet, anke pereżempju ftit tal-ġimgħa ilu kien qiegħed fuq dis-sett u qal it-Tribunal ta' Malta qal kien hemm żmien 60% kienu joħorġu negattivi, ġifieri ma ħadux l-annullament, għadhom marbutin ma' xulxin biex ngħidu hekk. Illum inbidlet ħafna l-ħaġa, mhux għax illa xkajna l-komma ta' għax għandi is-sitwazzjonijiet inbidlu. Ġifieri anke s-sitwazzjoni reali ta' kemm in-nies huma kapaċi għażwieġ, il-formazzjoni tagħhom għażwieġ,
jew għall-inqas kemm jilqgħu il-formazzjoni, xi qed nitkellem hawnhekk mal-formaturi fl-aħħar mill-aħħar. Imma anke kemm huma jkunu tafu intkom jiena meta jiġi xi ħadd jgħid fuq il-kors ta' Kana, ngħidu hija il-kors ta' Kana ma jistax jagħmel mirakli ta'. Ngħidulhom immaġinak jiena overweight, nagħmel sena sħiħa nitħanżer u niekol kull ma jiġi qudiemi. U mbagħad niddeċiedi fi frar irrid niġri l-maratona u nagħmel ġimgħa nikol l-insalati. Ħajamel il-miraklu? Ngħidulhom il-kors ta' Kana irrid jibni fuq dak li l-persuni jkunu diġà kapaċi u anke l-formazzjoni li jkunu ħadu minn djarhom u l-valuri tagħhom. U allura jiena ma nippretendix li intkom tagħmlu l-mirakli, ma that is by the way. Jiġifieri il-punt imma kollu huwa li aħna illum thank God għandna dialogu ħafna iktar fruitful anke ma' esperti psikoloġiċi. Aħna f'ħafna mill-kawżi nitolbu parir ta' psychologists, psychotherapist, eċetera, li forsi jkunu ħadmu. Anki esperti mediċi, kultant anke psikjatri, li nies li jkunu assistew li din il-kopja u lilna jistgħu jagħtuna indikazzjoni ta' xmar ħażin f'dan iż-żwieġ. Jekk anke dak id-difett, jekk kien hemm difett, jekk kienx preżenti diġà sa mill-bidu, ġifieri mill-mument tal-konsens. Għalfejn din ħan enfasizza ħafna f'dan li qed naqsam magħkom. Għax aħna qegħdin nitkellmu dwar il-mument meta nħoloq iż-żwieġ, ġifieri meta l-koppja taw lil xulxin u lil Alla l-imbierek is-Sinjor C. Skużawni ħankun naqra gof, imma dak li ġie wara issa seta' ġie sija wara u seta' ġie 10 snin wara jagħmel differenza jekk huwa xhieda ta' xi ħaġa li kienet diffikultuża qabel. Żommu f'moħħkom il-wegħda li ssir fil-mument tat-tieġ. Jiena eċetera nieħu lilek marti b'żewġi u nwedek li nħobbu kun irrispettat. U nagħmlu lista sħiħa fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-martu fis-saħħa u li nwedek u nħobbu kun irrispettat tul ħajti kollha. U dik ħuti jiġifieri l-martu fis-saħħa, risq it-tajjeb u l-ħażin, eċetera. Dawk huma affarijiet li jistgħu jinbidlu wara. Ħanġibilkom distinzjoni. Persuna li żożita kollha sofrit minn depressions kbar. U kienet prone għal ċertu forsi anke mart mentali. Dak huwa każ. Każ bħal dak jista' jkun, sintendi mhux qed naqbad ngħid awtomatikament null, imma jista' jkun li jkun hemm każ ta' nullità. U mbagħad ikollok każ ieħor fejn kellek persuna healthy psikoloġikament, imma minħabba l-hormones, minħabba tqal, eċetera, kien hemm postnatal depression. Nagħmlu differenza bejn każ u ieħor wieħed għandek persuna li kienet prone għal ċertu kundizzjonijiet, eċetera, u dawk il-kundizzjonijiet kienu diġà jeżistu qabel iż-żwieġ. U każ ieħor numru ta' snin wara din il-persuna kienet sana, kienet healthy, eċetera, imma mbagħad propju minħabba anke l-bidla fil-kundizzjoni tagħha mardet. Ma jistax dan it-tieni każ jiġu jgħidu hemm ma xkella depression, iva ma depression ġiet wara 5 snin, wara 7 snin. Ġifieri nifhmu li hemm din id-differenza u għalhekk aħna parti mid-diffikultà tax-xogħol tat-Tribunali hija li aħna ninvestigaw aħna nħaffru kultant qisna arkeoloġisti. Isek titmur tħaffer u tgħid is-sitwazzjoni fin-1987 jew fit-2009 jew jaħasra fit-2016 għax imbirikalla l-iktar każ reċenti li kellna propju żewġu f'Settembru tas-sena l-oħra dawn. Jiġifieri tinafas qalbek tarhom dan l-affarijiet. Imma isek qed tagħmel expedition isek Indiana Jones u tibda tgħid ħadd ħaffer u tipprova toħloq stampa kif qedtilkom mhux blerf tagħna, jiġifieri manka bl-għajnuna ta' psychologist eċetera. X'kienet il-kundizzjoni psikoloġika ta' din il-persuna, ta' dawn il-persuni biex naraw ftit jekk kienx hemm il-kapaċità li huma jidħlu għal dik ir-rabta ta' żwieġ. Ħanġibilkom ftit punti jiena nista' naqbad u ndur dan by the way il-bibja tagħna. U veru xejn aħna l-bibja tagħna l-bibja, ġifieri il-kelma tagħha. Imma hemm min jaħseb li dan huwa l-bibja tagħna, kultant anke min jaħdem magħna stess jaħsbu li dan il-bibja tagħna. Dan huwa l-Code of Canon Law. Il-Code of Canon Law huwa għodda qisu bħal meta għandek il-Kostituzzjoni ta' Malta jew għandek il-liġijiet ta' Malta. Aħna l-Knisja kull fejn tmur madwar id-dinja taħdem b'dan il-ktieb. Dan by the way oħxon ħafna biex nimpressjonakom ġibtu. Oħxon ħafna għax fih kummentarju miegħu, ġifieri kull kodiċi huwa kummentat għax il-canons għandna 1752. Sintendi by the way għal kurzità din mhux kollha dwar iż-żwieġ. Ġifieri ftit għexieren hemm dwar iż-żwieġ għax jekk inti kellek elezzjoni tal-provinċjal tal-Patrijiet jidħlu fosthom. Jekk inti kellek kif tista' parroċċa tbieħ l-art lil xi ħadd li mhux reliġjuż hija ta' hawnhekk ukoll, ġifieri hemm minn kollox. Imma hemm section importanti dwar iż-żwieġ. U hemm dawk li jissejħu impedimenti u hemm dawk li jissejħu difetti tal-konsens. Ħantikom naqra indikazzjoni. Ovvjament fuq
Għax jiena irrid intikom għodda prattika f'idejkom mhux kors ta' teoloġija jew kors ta' drittu. L-impedimenti ftit li xejn niltaqgħu magħhom aħna uti. L-impedimenti huma ċertu kondizzjonijiet. Aħna meta konna qegħdin nagħmlu l-kors kienu jġibu n-eżempju, immaġinak għandek fl-ixkun imbit tajjeb, imma għandek it-tab tas-sufra fih. It-tab tas-sufra huwa impediment biex dak l-imbit joħroġ mill-fliexkun. Imma l-imbit hemm qiegħed u imbit tajjeb. Mela, pereżempju, impediment jista' jkun l-impediment tal-età. Ġifieri tfal biex ngħidulhom għax tfal tgħidilhom taħt is-16 sena ma jistgħux jiżżewġu. Dak huwa impediment l-età. Jiena ma nistax niżżewweġ lil oħti. Dak huwa impediment ta' konsanguinità, ġifieri għax niġu minn xulxin. Tifel ma jistax jiżżewweġ lil ommu għax żewġ irġiel ma jistgħux jiżżewġu lil xulxin, żewġ nisa ma jistgħux jiżżewġu lil xulxin. Saħalli għalik, hemm barra, hemm kredu differenti. Ġifieri dawn huma l-impedimenti. Jista' jkun li l-persuna fiha nfisha, jiena jista' jkun li nkun kapaċi għażwieġ, oħti kapaċi għażwieġ, imma m'aħniex kapaċi għażwieġ ma' xulxin, dak huwa l-impediment. Ġifieri hemm blockage ta' liġi li ma tħallikx. Issa xogħol mill-impedimenti aħna ngħidu huma liġi divina, ġifieri ma tistax tiżżewweġ lil xi ħadd li jiġi minnek bid-demm, ġifieri missier lil bintu jew oħt lil ħuha. Dak huwa mill-liġi divina. Imma l-impediment tal-età għamilni aħna bħala Knisja, ġifieri jista' jkun li jinbidel, jista' jkun li jitla' iktar, nistgħu naslu fi żmien fejn jgħidu żgħażagħ taħt il-22 sena ma jistgħux jiżżewġu. Issa ħalli mbagħad tista' ġib dispensa. Jekk tkun liġi ġejja mill-Knisja tista' tkun dispensata. Li inti ma tistax tiżżewweġ il-oħtok hija liġi divina, allura ma tistax tiġi dispensata. Li inti ma tistax tiżżewweġ lil kuġina hija liġi tal-Knisja, tista' tiġi dispensata. Ġifieri naf qed nikkomplika l-ħaġa, ma insomma biex nurikom l-ironija taf x'inhi qed insemmilkom l-impedimenti. Jien qatt ma ħdim fuq każ fejn kien hemm impediment. Ġifieri l-impedimenti rari ħafna biex imissu ma' kawża. Ħansemmi xi ħaġa oħra, impediment ieħor, l-impotenza hija impediment. Ġifieri li persuna mhijiex kapaċi tirrelata sesswalment mal-partner tagħha, dik hija impediment. Dawk okkażjonalment ikonna każi minn dawk. Imma l-bqija l-affarijiet l-impedimenti l-oħrajn, ġifieri pereżempju l-iktar wieħed stramp li qast immaġinah qisu tan-novelli jew tat-telenovelas, jiġifieri xi ħadd jikkidnapja tfajla biex jikkonvinċiha tiżżewġu. Jiġifieri allura dan imbagħad biex jitneħħa dak l-impediment, dik tkun libera għal numru ta' xhur, eċetera, jiġifieri ħafna minn dawn l-affarijiet. Qed ngħidilkom, il-Knisja trid taħseb kollox għax aħna kultant nirraġunaw aħna f'Malta jew xi ħadd fl-Italja jew fl-Ingilterra. Imma f'pajjiżi fl-Afrika, pajjiżi fl-Amerika Latina, dawn l-affarijiet jinqalab. Jiġifieri il-Knisja trid tikkejter kemm jista' jkun għar-realtajiet kollha possibbli. Dak huma l-impedimenti, kif qedtilkom rari ħafna li ninsertaw xi ħaġa minnhom. L-iktar li jikkonċernaw lilna huma id-difetti tal-kunsens. Erġgħu ġibu f'moħħkom, jiena nuża ħafna images, nispera li mhux li ngħin flok iktar inħawwad, imma insomma. Dak il-fliexkun tal-imbit. Il-fliexkun tal-imbit mela l-impediment kien it-tab tas-sufra ma jħallix l-imbit joħroġ. Meta qed nitkellmu dwar in-nullità tad-difett tal-kunsens m'hemmx imbit, hemm ħall. Hemm xi ħaġa li tidher qisha imbit imma fil-fatt mhijiex imbit. Dik hija d-differenza ħuti bejn l-impedimenti, tista' mhux taqalgħu it-tab tas-sufra għax jekk m'hemmx imbit, l-ebda kont ħanejt l-ebda mulej, ma l-mulej għamel l-ilma fl-imbit, ġifieri. Kont ħanejt l-ebda mulej ma ħajjibdlu il-ħall fl-imbit. Ġifieri l-ilma jista' jinbidel fl-imbit ejja ngħidu hekk, il-ħall forsi le. Ġifieri qed ngħidu mort tfittex ħsibt li hemm imbit imma m'hemmx. U n-nullità meta qed nitkellmu dwar difetti tal-kunsens, dawk huma sfortunatament il-bread and butter tagħna. Irfi dawk huma l-kawżi li l-ħin kollu missu magħhom aħna. Ħanġibilkom ftit eżempji, ħanamilhom flok noqgħod nagħtihomkom wieħed, ħanamilhomkom in order of magnitude, l-iktar li niltaqgħu magħhom. L-iktar kap ta' nullità, ġifieri l-grounds, meta tiġi koppja qudiemi biex jiftħu kawża, jiena ngħidilhom fuq ix ħaniftħuha din il-kawża. U forsi jgħidulek għax ma rriditx tfal, jew għax hu ma kienx matur biżżejjed, jew għax hu kien jieħu droga, jew inkella għax hi kellha difett fil-personalità, kellha difett psikoloġiku, eċetera. Jiġifieri iġibulek raġuni għalfejn. U aħna nistudjaw dak iż-żwieġ fuq dik ir-raġuni, kap ta' nullità, jew ground ta' nullità. X'inhu s-sens tagħha? Jiena jekk imur għand it-tabib. Ma ngħidlux nidħol fuq u jgħid li x'għandek bżonn ngħidlu aqta' x'għandi.
ngħidlu għandi wġieħ ta' ras, jew għandi wġieħ f'dari, jew qed nisol ħafna, jew għandi d-deni. Inti idea ta' x'għandi biex hu jkun jista' jinvestiga dik il-ħaġa. U aħna l-istess il-grounds of nullity, ġifieri il-kapijiet ta' nullità, huma r-raġunijiet li aħna ħa nippruvaw nistudjaw iż-żwieġ fuqhom biex naraw għalfejn jista' jkun li huwa null. U jiġu fuqna b'ħafna grounds. L-iktar waħda li niltaqgħu magħha, anzi huma tnejn flimkien, il-canon huwa 1095. Lack of discretion of judgment, ħanajdhom bl-Ingliż skużawni, jew nuqqas ta' diskrezzjoni ta' ġudizzju insomma, or inability to assume marital obligations. Sintendi huma kliem tekniku ħafna, imma meta ngħidilkom xi fissru ħatifhmuni. Lack of discretion of judgment jista' jkun immaturità. Il-persuna nieqsa mid-diskrezzjoni tal-ġudizzju, jiġifieri il-persuna issa by the way, hawnhekk meta qed nitkellmu dwar grounds ta' nullità ta' żwieġ, mhux qed nagħmlu ġudizzju fuq il-ħajja tal-persuna hemm barra. Kenna nies li kienu kapaċi ħafna fuq livell ta' business, kenna nies li kienu kapaċi ħafna fuq livell ta' politika, kenna nies li kienu kapaċi ħafna fuq livell sportiv. Jiġifieri imma mbagħad ma kienux kapaċi fuq livell ta' żwieġ. Lack of discretion of judgment tanalizza jekk il-persuna f'dak il-mument ta' żwieġ kienx kapaċi tifhem il-pass li dieħla għalih. Mhux qed nitkellmu fuq li persuna ħanuża kelma naqgħu skużawni, ma għax persuna bil-fors tkun imbeċilli. Jiġifieri kif qed ngħidu tista' tkun persuna tiffunzjona hemm barra fuq livelli oħra ta' soċjetà, imma jista' jkun li persuna minħabba immaturità jew inkella minħabba konfużjoni kbira f'dak il-mument ta' żwieġ. Jekk persuna pereżempju tħossha jien naf li l-familja qed jagħmlula ħafna pressure. Jew inkella jien għandi diffikultà kbira mommi u ma narax il-waqt għandi ferħ ta' ġen biex nitlaq mid-dar. Imma ferħ ta' ġen jiġifieri mhux naħseb kulħadd, kull koppja li tkun ħierġa mid-dar biex tiżżewweġ ikollha ferħ għax issa ħa nagħmlu dan il-pass. Jiena darba kelli koppja li kienu għaddejjin mument ta' diffikultà mal-familja tar-raġel fil-preparazzjoni ta' żwieġ u kellimt il-familja tar-raġel u qedtilhom intkom għandkom għażla. Dan ħa joħroġ minn hawn jibki. Issa jista' joħroġ minn hawn jibki b'nostalġija. Il-memorji sbieħ li għandi tal-ġenituri tiegħi, jew jista' joħroġ minn hawn jibki bil-ferħ ħlist minnhom. Qedhom intkom għandkom għażla kif ħajamlu dan il-pass dan il-bniedem. U dik hija realtà. Jiġifieri lack of discretion mhux bil-fors ikun hemm la ġen u laqqas bil-fors ikun hemm xi personality disorder, jista' jkollok persuna immatura. Jista' jkollok persuna li ġiet imbuttata miċ-ċirkustanzi tal-ħajja, forsi kien hemm xi tqala mhux mistennija. Każ klassiku li kellna jiena ifhmuni, ġifieri mhux ħanatikom dettalji u mhux ħanati ismijiet, intendi għax jiena marbut bil-konfidenzjalità, imma każ klassiku li kellna tfajla li f'żożita kienet naqra mqarba, fit-tfulita kienet naqra mqarba, u missiera li kien karattru naqra biex ngħidu hekk naqra rozz, imma kien jgħidilha int tallini, ara ma tiġinix b'xi tqala għax bid-daqqiet noħorġu bil-barra, ġifieri. U dejn issa naqra maturità, naqra biża, naqra imqarba kienet u tiġi bitqala. Jifieri allura l-uniku mezz biex tagħmel is-sitwazzjoni aċċettabbli kienet li tgħid imma ħa niżżewġu ta' li kienet tiġri. Issa once again mhux kull tqala li ġiet qabel iż-żwieġ tagħmel iż-żwieġ null, għax jekk inti jkollok persuna professjonista għandha 27 sena, 28 sena, ħarġet ilha, kapaċi tfendi għali anfisha, intelligenti, matura, eċetera. Jifieri m'għandix taqsam ma' tifla ta' 17-il sena li ppanikjata li missera ħajoħroġha mid-dar bid-daqqiet ta' sieq. Irbi aħna xi ħaġa li tallimt jien fit-13-il sena naħdem fit-Tribunal on and off, illum full time imma kien hemm żmien meta kont qiegħed nistudja Ruma u mbagħad kont naħdem fit-Tribunal meta kont ikun Malta bil-vaganzi. Dawk vaganzi, insomma. Imma xi ħaġa li tallimt li m'hemmx każ bħal ieħor. Kull każ huwa kompletament differenti minn ieħor. U kieku nibdew nikdbu l-istejjer li naraw hemm ġew qas jemnuna. Kieku li każi li konna, simtendi ma nagħmluhiex. Imma kieku kellna nibdew nikbu novelli jgħidulek żinn. Għax jiena xi ħaġa li skoprejt, truth is stranger than art. Jiġifieri dak li jivvintaw fin-novelli u fit-telenovelas aħna naraw affarijiet li kieku nibdew nirrakkontahom qas temnuna. Ma din hija waħda mill-kbar li semmejtilkom, jiġifieri din in-nuqqas ta' diskrezzjoni tista' tkun anke l-konfużjoni ta' persuna li dieħla żwieġ u ma tafx jekk qed tagħmel il-passi tajjeb, imma once again tkun serja. Mu hawnhekk mhux qed nitkellmu dwar jitters, dwar dak in-naqqa butterflies li jkollok. Jiena wkoll kelli butterflies li l-ordinazzjoni kien hemm nemmeħu tiġġieldu qudiemi
ħmerija. U jiena nfqajt nibki dak il-ħin u bellaħthom għax qatt ma rawni nibki f'ħajti. Ġifieri kulħadd ikollu dak in-naqra butterflies alla ħares ma jkollokx naħseb quddiem pass daqshekk kbir f'ħajtek. Hawnhekk qed nitkellmu dwar dubji persistenti li jistgħu jkunu ilhom xhur u jiena għandi dan id-dubju ma fl-istess ħin ngħid għax issa missieri ħajitlef 15,000 euro għax ħallas lit-tieġ u issa x'ħajjgħidu l-ġirien u issa ħajjgħidu bina u issa jkollna nemigraw u dawk l-affarijiet kollha mbagħad ngħid issa ma jteżwel nidħol għalih dan iż-żwieġ u nagħmel mill-aħjar li nista'. Ġifieri huma dawk it-tip ta' konfużjonijiet li qed nitkellmu. Lack of discretion of judgment, ġifieri u kif qed ngħidu kultant anke jkollok immaturità. Ġifieri kellek bniedem mela dawn qegħdin jagħmlu part-time job biex jaħdmu fuq il-kċina, eċetera, u dak ġimagħtejn qabel it-tieġ qabad ħareġ Harley Davidson li ma kellux flus biex jixtrih. Ġifieri tibda tgħid imma x'maturità kien hemm. Kemm kien kapaċi l-bniedem janalizza dan il-pass. Meta it-tfajla tiegħu li suppost qiegħda tipprepara l-isbaħ jum ta' ħajjitha qiegħda tagħmel 3 part-time jobs biex tipprova tqanċeċ ma' dawn l-affarijiet. U qabad ħareġ Harley Davidson għax inni nixtiequ. Ġifieri x'maturità jkun hemm dak it-tip ta' affarijiet. Dik hija lack of discretion of judgment. Jekk ngħidilkom li naħdmu fuq f'85% tal-kawżi, tafal fejn mhux neċessarjament għax dejjem ikunu preżenti, imma għax wieħed mill-iktar modi taf inti anke meta tiġi koppja quddiemek u tgħidlek tibda tirrakkonta l-istorja u inti qabel tibda tinvestiga, ma forsi ma tkunx tista' tpoġġi subajk fuq il-problema x'inhi. Allura ħafna drabi nibdew b'dik il-ground biex imbagħad neżaminawha u forsi joħorġu affarijiet oħrajn. It-tieni ground li hija marbuta ħafna magħha hija inability to assume marital obligations. Inkapaċità li inti tieħu fuqek l-obbligi tal-ħajja ta' żwieġ. Xi tfisser din? Hawnhekk jidħlu meta jagħtuna pariri bħal huma psychologists. Inability to assume marital obligations titlob li biex insibu din il-ground irrid ikun hemm xi forma ta' difett jew fil-psikoloġija tal-persuna jew fil-personalità tal-persuna. Hawnhekk mhux qed nitkellmu biss issa fuq livell ta' immaturità. Hawnhekk qed nitkellmu dwar dawn it-tip ta' disordnijiet ta' personalità bħal huma narċisiżmu. Sewwa meta inti tkun narċisista issa hawnhekk għandna l-Antoinette forsi tista' tidħol ħafna iktar fid-dettalji ma ħa nitkellem in layman's terms għax jiena wkoll layman illum nifhem minn dak li qrajt u dak li tallimt anke r-rapporti li jkunu dettaljati ħafna li jtuna l-esperti li jgħinuna. Imma pereżempju in-narċisist ma jistax jidħol f'relazzjoni ma' ħadd ieħor għax hu iċ-ċentru tal-univers li ħin nifsu. Pereżempju, allura meta issa aħna nafu għax intkom tagħmluhom, meta inti qed tgħid kważi l-persuna l-oħra trid issir iktar importanti għalik minnek innifsek lotja tal-persuna. Kif nista' jiena nirrelata ma' narċisist li huwa għalih iċ-ċentru tal-univers? Ġifieri dik hija waħda minnhom. U tiskanta kemm tinserta. U kultant ikollok koppja u kulħadd jgħid imma dawn kienu jidhru l-koppja perfetta. U żgur hija minn barra. Setgħu kienu charming ħafna, eċetera, kultant minn ikun narċisist ikun charming ħafna u jaf imur, eċetera. Imma mbagħad fir-realtà tħaffer u sib limitazzjoni kbar fil-personalità li dan jiġifieri mhux kapaċi jistenna, mhux kapaċi jħobb, mhux kapaċi jaħfer u ħafna minn dawn l-affarijiet. Bħal narċisiżmu hemm ħafna disordnijiet oħrajn. Xi wħud minnhom meta jkun hemm disordni normalment tkun serja biżżejjed li inti tgħid dan il-persuna mhux kapaċi, il-ħajja bejniethom dawn kienet tkun impossibbli. Ġifieri meta jkun hemm avoidant personality disorder, obsessive compulsive disorders. Pereżempju, jiena darba ġie wieħed biex ikellimni jitlobni parir jekk għandu jiftaħ il-kawża tal-annullament. U da sakemm kien qiegħed quddiem fuq l-iskrivanija beda jagħmel il-lapsijiet kollha fl-ordni wieħed dejn l-ieħor ġifieri veru, u hu stess qalli miskien, qalli fader, qalli jinsa kemm qed tkellimni qed notti travi u qed notti kemm għandek kaxxi fis-suffett. Pereżempju, ġifieri dawn l-affarijiet li qed ngħidilkom mhux biex nidħakihom ovvjament tifhmuni, imma qed nagħti eżempju għax imsieken huma jkunu qishom qegħdin jgħixu f'ħabs ħafna drabi f'dawn il-kondizzjonijiet meta jirrikonoxxuhom. Ġifieri dawn huma qed insemmihomkom biex anke tindunaw. Orrajt, jiena sakemm forsi qed noħroġ ma' fajla u ħriġna, ħadna drink, tkellimna, għamilna satejn flimkien, eċetera. Imma meta tidħol imbagħad tibda tgħix flimkien u tibda tiġi wiċċ imwiċċ ma' dawn il-limitazzjoni l-kbar, allura hemmhekk verament il-ħajja komuni tiġi impossibbli. U din irrid nenfasizza, il-Papa Ġwanni Pawlu II kien għamel diskors fin-1987 lil dawk li jaħdmu fir-Rota ta' Ruma fejn kien qallhom importanti nżommu f'moħħna hawnhekk mhux qed nitkellmu dwar każi diffiċli, għax bil-grazzja tal-Alla u bir-rida tajba dak li huwa diffiċli nistgħu naħdmu fih. Hawnhekk qed nitkellmu dwar dawk li huma impossibbli.
U meta nindunaw aħna kif qedtilkom bl-għajnuna ta' psychologist eċetera li żwieġ f'dak il-każ kien impossibbli għal dik il-persuna verament ma kienx kapaċi terfa' fuqha l-obbligi tal-ħajja ta' żwieġ, allura hemmhekk dak iż-żwieġ jiġi ddikjarat null. Dawk huma it-tnejn il-kbar biex ngħidu hekk fuq livell ta' psikoloġija tal-persuna. Hemm ground ieħor marbut ma' dawn it-tlieta, hemm rari ħafna niltaqgħu miegħu li huwa lack of the use of reason. Jiġifieri persuna m'għandix l-użu tar-raġuni. Persuna m'għandix l-użu tar-raġuni jista' jkun, skużawni nuża l-kelma ġenn. Jiġifieri meta verament ikun hemm sitwazzjonijiet imma psikjatriċi serji ħafna. Jew inkella persuna anke tant ikun hemm IQ baxx li lanqas tkun kapaċi tiffunzjona fis-soċjetà dawk it-tip. Rari ħafna ikonna minn dawn is-sitwazzjonijiet. Jiena semmejtilkom li aħna nitolbu l-għajnuna ta' esperti psikoloġiċi. Ir-realtà hija li iva ħafna minnhom, ħafna mill-kawżi jkollna nitolbu din it-tip ta' għajnuna, ovvjament anke fuq livell ta' spejjeż, kultant il-kawża titla' naqra l-ispejjeż marbutin magħha għax ovvjament kulħadd il-professjonisti li inti tkun qed qabad tal-parir ikunu huma wkoll qegħdin jippretendu ċertu l-ħlasijiet tagħhom, aħna dejjem nitkarbulhom, insomma baxxi kemm tistgħu imma there's only so much you can beg. Imma kultant meta jkollok pereżempju xi ħadd jiġik b'rapport psikjatriku, ġifieri iġibulek il-history kollha tiegħu jew tal-mara pereżempju u tinduna li dawn il-problemi kienu tant serji. Ħuti hawnhekk ma' dawn l-affarijiet li semmejtilkom pereżempju fil-10953 dak li huwa persuna mhix kapaċi tieħu fuqha l-obbligi ta' żwieġ. Hawnhekk kultant anke naraw fejn persuna sofrit abbuż. Jista' jkun fiżiku jew sesswali, trobbija ħażina, jiġifieri tfal li sofrew dbatija kbira fit-trobbija tagħhom. Jiġifieri aħna kellna każ ta' wieħed u stess miskin ġie ammetti, għalilna jiena l-ġenituri tiegħi kienu jorbtuni mal-ħadit tat-tara ċultuni biċ-ċinturin pereżempju dak it-tip, jiġifieri u żgur li jkollu ferħ ta' ġenb biex jitlaq minn hemmhekk. U mbagħad it-tajba jitilgħu jixtu huma hija laqqas brixa ma konna mmissuhom, u inti ma tistax u aħna limitati ma tantx tista' tikkonfronthom, jiġifieri ma tistax tgħidlu ejwa żgur tgħid ngħidlek x'qalu dwarhom. Anyway, jiġifieri dawn anke kultant ċertu realtajiet preżenti, pereżempju eating disorders. Taf inti, skużawni, jiena tarawni d-daqs tiegħi li ma tantx nista' ninħeba. Imma jiena darba kelli ċajta kont ngħidilhom jien naħseb anorexic, jgħidu li anorexic, ngħidhom iva x'persuna anorexic tħares fil-mera u tara persuna ħoxna. Immaġinaw, jiena rajt rapporti dettaljati dwar anoreksja, bulimja u eating disorders, etc. Imma meta inti tħares fil-mera u tobot dak li tara fil-mera, jiġifieri tant ikollok fragmentation tal-persuna, jiġifieri inti. Allura kif inti tista' jiena din xi ħaġa li nenfasizza ħafna li inti tkun persuna sħiħa u sana biex tagħti lilek innifsek il-persuna l-oħra, għax inkella m'intix kapaċi tagħti lilek, m'għandekx dik il-qawwa, dik il-health psikoloġiku biex inti tagħti lilek innifsek lill-persuna l-oħra. U allura aħna noqogħdu ħafna attenti fil-fatt meta jiġu persuni li forsi jkunu għaddew minn dawn it-tip ta' affarijiet, jiena kieku pereżempju jiġi xi ħadd qudiemkom forsi jiftħu qalbhom magħkom. Jiena ġieli taf inti forsi nkun qed nagħti kors waħda mit-talks f'kors u mbagħad jiġi xi ħadd mill-koppja wara u jgħidu li fader għax jiena pereżempju bejn 13 u 16 sena għaddejt minn din it-tali kondizzjoni. U jiena dejjem ninkoraġġihom ifittxu għajnuna għax huma msiekin kultant jiġu biex for your reassurance, jiġifieri jgħidu hekk imma okej, hu m'hemmx problemi kbar. Jiena wan lejn psikologu jew psikjatra, jiġifieri ma nistax ngħidlek kif jgħidu Taljani sudu e piedi m'għandek xejn. U allura jiena ninkoraġġihom ħafna ngħidhom isma' f'tant investiment li tkunu qegħdin tagħmlu għaż-żwieġ tagħkom, għax ma teħdux parir professjonali. Jiġifieri tmorru għand xi ħadd biex forsi jgħidlek isma' ejja nagħmlu ftit laqgħat ta' terapija fejn jiena insaħħaħlek il-personalità tiegħek jew naħdmu ftit fuq dan l-aspett. Aħjar hekk milli jaħasra jkunu għamlu dak il-pass kbir u ħafna ċelebrazzjoni u ħafna spejjeż biex imbagħad isibu kif edna li jibbounce check fuq livell psikoloġiku, eċetera. Dawn huma tnejn mill-grounds l-iktar li aħna naħdmu fuqhom. Imma mbagħad hemm grounds oħrajn relatati, ħuti, il-grounds l-oħrajn huma marbutin mar-rieda tal-persuna. Jiena dieħel għal żwieġ, forsi nħobba wkoll din il-persuna, imma tfal ma rridx. U anke fid-dinja tal-lum huma ħafna iktar preżenti dawn l-affarijiet milli wieħed forsi jista' jistenna.
Ġifieri forsi minħabba karriera, forsi minħabba biża ta' childbirth, ħuti mhumiex dejjem, ġifieri jiena waħda mill-affarijiet li tallimt bħala mħallef ukoll ma niġġudikax, ironija li tkun mħallef ma tiġġudikax, imma ma niġġudikax. Għax jiena ltqajt ma' nies li jeskludew it-tfal miż-żwieġ tagħhom għal raġuni nobbli f'għajnejhom. Ġifieri pereżempju wieħed qalli Father, jiena eskludejt it-tfal, imma għax jiena fit-tfuliti u żożiti, wieħed mill-ġenituri tiegħi kien dejjem marid depression kbira f'qiegħ ta' sodda, u jiena ma rridx li Alla ħares qatt jiġrili xi ħaġa u lil uliedi ngħaddihom mill-istess kalvarju li għaddejt jien. Ġifieri dan raġuni nobbli, dan ma kienx qed jgħid biex immorru cruise 3 darbiet fis-sena. Ġifieri dan kien qed jeskludi t-tfal, imma sa frattant ma kienx qed joħloq żwieġ sħiħ. U aħna jista' jkollna din li tissejjaħ simulation, jiġifieri jiena effettivament inkun qiegħed nikdeb qed inqarraq bil-persuna l-oħra, jiena nista' jkun li ma rridx tfal, jiena jista' jkun li ma rridx fedeltà, jiġifieri jiena iva mela le nħobbok imma jiena jekk jiġini ċans ma' xi ħadd ieħor nieħdu. Il-każ klassiku li kellna darba fit-Tribunal kien li dan iż-żagħżugħ fil-bachelor's party tiegħu ħaduh klabb, f'dan il-klabb iltaqa' mal-ex tiegħu u taw it-telefon number il-xulxin, għalla meta niġi lura mill-ħanim u nerġgħu niltaqgħu għax għadna niggustak. Ġifieri x'tistenna, ġifieri dan ma kienx ħajltaqa' magħha biex jgħidu r-rużarju nimmaġina, forsi jieħodha sal-imnarja jieħodha l-fest. U t-tielet esklużjoni li tista' ssir li jiena ma nemminx jiena neskludi żwieġ permanenti. Ġifieri darba kellna waħda. Ġifieri għaltli Father, għaltli jiena għamilta ċara, għaltli anke lill-kappellan qedtielu, jiena malli jien għala l-inkwiet, jiena għaddejt minn esperjenzi korra fil-ħajja tiegħi, malli jien għala l-inkwiet jiddispeċini, tgħidu x'tgħidu fil-Knisja, jiena malli għala l-inkwiet indabbar rasi. Ġifieri daqshekk kienet ċara din għamlet esklużjoni tal-permanenza. U kultant ikollok min anke ma jridx iż-żwieġ dak li aħna ngħidulu total simulation. Imma għal xi raġuni jiddeċiedi li jibqa' għaddej. Issa jista' jkun jiena ma rridx iż-żwieġ imma għax jiena impjegat mal-familja tal-arusa u jekk ma niżewwiġx nitlef ix-xogħol. Allura nibqa' għaddej hu. Ġifieri jiena imma żwieġ ma rridux. Dawn ukoll huma frekwenti ġifieri dawn ta' simulation huma speċjali. U fid-dinja tal-lum faċli ħafna li aħna naħsbu li nistgħu noħolqu żwieġ tailor-made. Għax aħna ta' żmien il-karozzi kollha nażlu l-features li rridu fihom u l-kompjuter nażluh bil-features eżatt kif irrid jien. Imma żwieġ huwa żwieġ kif tawonna Alla l-imbierek. U allura ma nistax naqbad neskludi ħaġa jew oħra. Ħanġibilkom eżempju prattiku. Darba kien ikun hemm fuq l-ismex kien ikun hemm programm ta' tisjik u kien hemm waħda jisimha Fara kienet tagħmel il-kejkijiet, pereżempju, u kulħadd iċemplilha. U jgħidu nisma' nista' nagħmlu hekk il-kejk u darba kellha waħda. Hi kienet għadha kif tagħti ir-riċetta tal-kejk taċ-ċikolata. U għaltilhom għamlu hekk tant kokkotina u tant hekk u tant hekk. ċemplet waħda. Għaltila Fara, għaltila għax aħna il-ċoklit ma nħobbok fil-familja, għaltila nistaflok il-kokkotina nagħmel pereżempju il-lews mitħun, u di Fara għaltila inti minx ħatamel kejk, għaltila froġa ħatamel, għaltila jekk trid intik riċetta ta' kejk tal-lews, inti kejk tal-lews. Imma dik ir-riċetta tajba l-kejk ta' ċikolata. U aħna kultant hekk nagħmlu, ġifier rridu l-kejk, imma rrid pereżempju rrid kejk mingħajr tqiegħ, jew rrid kejk mingħajr hekk. Il-kejk ta' żwieġ biex tifhmuni u dak li hu. Ġifieri jrid ikun hemm din l-openness għall-ħajja, għall-ulied, irid ikun hemm l-intenzjoni soda ta' fedeltà u jrid ikun hemm it-twemmejn ta' żwieġ għal dejjem. U dik importanti. Ground oħra li kultant niltaqgħu hija li verament inqarraq. Meta n-nies ħafna drabi tgħidulhom ġabu l-annullament x'jaħsbu jew li żwieġ ma ġiex ikkonsmat, jew li daħħak biha, jew li daħket bih. Pereżempju, naf li hemm xi marda serja fija nnifsi jew fil-familja tiegħi, pereżempju xi ħaġa li forsi tintiret, imma ma ngħidlekx ma jmurx ma tiżżewwiġniex. Dik ukoll ħuti tkun kawża ta' nullità li nqarraq dak li jsejjaħ deceit. Jiena ma nistax nixtilħut fil-baħar, ġifieri jiena il-persuna li għandi qudiemi tafu intkom, ir-relazzjoni tinbena fuq is-sinċerità. U allura li jiena verament nurik kif jien. Issa kultant ħasratni li huma jkunu vittmi ta' għax kultant, pereżempju, u stess ikollu xi kundizzjoni, forsi jien naf kellu xi inċident fit-tfulitu, meta kellu sentejn, u l-ġenitura qatt ma qalulu li għandu forsi kienu ħadu ħant it-tabib u t-tabib qalhom hija dan qatt ma jista' jkollu tfal ta' u biex ma jagħmlulux ħajtu miżerja qatt ma qalulu. U mbagħad imsieken dawn jagħmlu xi 4-5 snin jippruvaw ikollhom it-tfal u mbagħad f'aħħar imorru għat-testijiet u t-tabib jgħidu inti hija kif ma tafx kellek inċident fit-tfulitek, pereżempju. U allura imsieken itnelli huma jispiċċaw vittmi. U forsi tgħid, aħna forsi nirraġunaw minn barra u ngħidu ma jekk tkun tħobbu ma tibqax miegħu. Faċli għalija ngħid. Ma mhux faċli għalija li tgħix biha dik is-sitwazzjoni jew għalih li jgħix f'sitwazzjoni oħra.
ground oħra u nagħlaq bdejn fuq livell ta' dawn il-grounds, il-kapijiet tan-nullità, dak li jisseħ il-kundizzjoni. U żommu f'moħħkom il-kundizzjoni tista' tiġi. Kundizzjoni mhux qed ngħid kundizzjoni psikoloġika, kundizzjoni jiena niżżewġek imma bit-tali kundizzjoni. Jiena niżżewġek kundizzjoni li nirtu lil nantek. Jew inkella dik tista' tkun tal-futur, ġifieri, jew jiena niżżewġek kundizzjoni li fi żmien sentejn minn dun iż-żewġu inti ġib id-dottorat. Dak it-tip, ġifieri jiġru dawn l-affarijiet. Malli ssir kundizzjoni dwar il-futur, u normalment kundizzjoni dwar il-futur issir għax jien għandi xi dubju, ġifieri jiena qed nagħmel kundizzjoni għax nibża li nantek mhux ħallilna id-dar, pereżempju dik il-gradenza l-antika tas-1700s jew xi ħaġa hekk. Imma kultant ikollok kundizzjonijiet tal-preżent, ta' kundizzjoni preżenti. Sqallija xi ħaġa li spiss tiġri tfajla tagħmillu kundizzjoni li inti m'għadekx involut mal-mafja. Pereżempju, għax ħafna minnhom sfortunatament ħafna żgħażagħ jgħaddu minn dik l-esperjenza f'żogħżithom li jkunu missew mal-mafja. U tfajla tagħmillu kundizzjoni. Issa jekk hu għadu imħallat mal-mafja, dak iż-żwieġ jiġi null. Dawn ukoll huma xi ħaġa li interessanti qed niltaqa' magħhom iktar frekwenti għax jiena l-kawżi ġodda kollha jgħaddu minn taħt idejja nivvettjawhom, nilqawhom u mbagħad intihom lill-imħal fejn inkluż jien, ġifieri nqasmuhom bejnietna biex nidħlu ninvestigaw iktar fil-fond. Kif qedtilkom, kawża id-dum normali sakemm ma jkunx hemm ħafna dewmien ta' xhieda ma jitilgħux. Kultant anke ċertu psikoloġi sfortunatament jisom jorqodu fuqhom, kellna wieħed domna niġru wara f'dax xahar. Stħajt, laqas laftom, laqas iċċarġajthom tar-rapport tal-psikologu tal-inqas ma nkomplix nakkishom, ġifieri għax stħajt minnhom. Ma ġajniex qabbadni għas intendi. Ġifieri sakemm ma jkunx hemm dan id-dewmien kbir, kawża tieħu bejn dik forsi sena u ftit xhur. Ġifieri anki għalina kif qedtilkom sodisfazzjoni jiena qabel meta kont nidħol fit-tribunal u ċertu kawżi dejjem tarhom hemm fuq l-iskaffa u m'hemmx li jispiċċaw. Kont tidħol bi spirtu ta' dwejja anke jien naħseb wara min jiġi għandna. Ġifieri dawn nisom għamlu poġġew ħajjithom fuq pause. Jiena ġieli niltaqa' ma' support groups kemm ta' Kana u kemm tal-Caritas tal-persuni separati. Imma kultant induna tbatija li kienu jgħaddu minnha meta ħajjithom jafu meta fetħuh il-każ, mod speċjali żommu ġifieri ir-realtà tal-affarijiet. Ġifieri mara ta' 32 sena, pereżempju, bit-tama li forsi tista' terġa' tibda ħajja ġdida ma' xi ħadd ieħor ikollhom it-tfal eċetera. U tagħmillek 8 snin tistenna, mbagħad tgħidilek issa Ġifieri kienu wibsin. Għall-grazzi tal-Alla llum kif qed ngħidu tibet ħafna. Jiena rajt kawżi jibdew u rajthom jispiċċaw għall-grazzi tal-Alla. Qed ikun hemm iktar output pożittiv, ġifieri li verament jieħduh l-annullament, ġifieri kellna xhur sa għax ġewek l-affarijiet għax kieku xi ħadd kellu jiġi negattiv, konna ntuħ negattiv, mhux għax qed nisforzaw l-affarijiet, imma kellna xhur fejn kulħadd ħadu, ġifieri dawk li ddeċidejna f'dak ix-xahar, ġifieri kulħadd ġie null, dak li ddeċidejna, mbagħad ikollok xhur fejn ikollok wieħed jew tnejn li ma ġewx ippruvati l-affarijiet. Ġifieri dik huma l-affarijiet, spejjeż għax kultant tqum din il-ħaġa, aħna dak li huwa spejjeż tat-Tribunal per se, ġifieri dak li huwa tagħna, mhux qed nitkellem l-avukati. Imma kawża tipika tieħu bejn 1,000 u 2,500 euro. Jiġifieri jiena nifhem, kulħadd jippreferihom fil-bot ta' milli għand l-arċisqof daw il-flus. U laqas imorru għand l-arċisqof tu biferri. Darba l-oħra kien hemm wieħed u l-kanċilliera miskina qalilha qaltlu Mrs. Camilleri, qaltlu kawża normalment tkun forsi qisu dak l-1500 Alla int bis-serjetà. Ma hija hemmhekk ġifieri hemm il-pagi tal-ħaddiema li jaħdmu hemmhekk, il-maintenance tal-post, spejjeż tal-uffiċċju, jiġifieri dawk huma affarijiet hekk. Biex tkunu tafu, żgur dik il-gidba li kienet ħarġet fi żmien tad-divorzju, żgur it-Tribunal mhux qed jagħmel qlieħ. Jiġifieri l-Knisja meta għamlet kampanja kontra d-divorzju mhux għax ikollna qed nagħmlu qlieħ mit-Tribunal, għax kull sena mit-Tribunal nagħmlu 300,000 euro telf aħna. Jiġifieri aħna fil-fatt Michael Paċeros il-Kurja il-ħin kollu jiġri warajja biex niġbru iktar flus minn il-klijenti. Imma meta jiġu każi soċjali, eċetera, meta jiġu nies li forsi qegħdin bir-relief. Jew anke persuna jiena nifhimhom, jiġifieri għax m'iniex qalbi tal-irħam, jiġifieri isseparaw. Forsi din ikollhom paga ta' 850-900 pereżempju, jew anke ftit aktar minn 1,000, u dawn trid tibda tieħu xi lon fuq xi post ġdid. Għad għandek it-tfal qed trabbihom u tispiċċa tinduna li il-persuna qiegħda tgħix fuq 300 fix-xahar jiex qalbi kolli biex imbagħad neħdilha. Jiġifieri aħna ħafna każi meta jkunu ġustifikati s'intendi. Laqas neħdulhom flus,
Ġifieri mbagħad nagħmlu tajjeb għalihom il-kurja. Kultant taf intweġġa, ġifieri mbagħad tarhom ġejjin blaqwa avukati, ġifieri l-ta' kawża jieħdulhom 7,000. Imma tagħna ma jridux iħallsuhom. Ġifieri imma hija nkunu konsistenti issa. X'imbagħad xi ħadd forsi jgħidlek imma dik biex tgħinha omma ta' dik omma ħatħallasulu l-avukat. Dura għandha l-avukat ma m'għandix għalina. Ġifieri anyway. Dawn weġġat tagħna. Imma bażikament ġifieri dak huwa l-offer. Issa jiena ma nafx hekk forsi Father Charles anke forsi hu stess għandu xi mistoqsijiet li jaf li forsi xtaqni anke nweġibhom xi mod. Imma anke intkom stess jiena ħanieqaf issa anke ħalli lilkom nagħtikom forsi l-opportunità biex niċċaraw jew inwieġbu ċertu mistoqsijiet. Grazzi.